tkun naqra diffiċli maħabba rieħu x-xahar illum ma xamma jaqtalna qalbna għax illum petlor bxejn rġajna l-element tawna xi vouchers tal-20 euro l-ewwel ftit nies li jitħlu jagħtu 20 euro fuel ikun xikun. Qed ngħidu petlor biex niċċajta xaw min jgħidlu petlor. Ma jkunx ikun il-fuel. L-ewwel nies li jitħlu jagħtu 20 inħallsulhom aħna tlaqna. Ronaldint. Taf kif naf? Min number plate. Isma' kemm tajta petrol? Ħanħallsulek aħna llum. Grazzi għall-enemed għandek voucher minn flok ta' tieħ il-flus ta' tieħ dan. Thank you very much. Rendi mek taf kindness, ġitek tajt. Proset ta' kollox. Kem tajta? 24. Min itja 24? Għaxika konsenti. It's a long story. We share expenses of the pension. All right. Isma, għax m'għandix biex intik 24, ma ħantik 20 minnhom. Bxejn. Oh, very good. Ija, Very much. Xejn, għandi pjaċiri. Very unexpected. Sorry, ksiki saħi ma' għawriħ indimunjat. Għandelfek sekonda, Malti. Għandi pjaċir, tider barrani. Isma, jietbu xarabank. Naf li ħallas diġa, ma kem tajta? 20. Ok, qabel ma nkellmek, xil l-istra tamil bix-shorts? Għandek ġej mill-ġim. Kemm murrint! Imma insomma, 20. Grazzi għall-għalli medet namlu rendi Max of Kindness, Thank you. għandek 20 oħra bxejn. Thanks. Thank you ħafna. Thanks. Għandek il-ġurnata ftit aħjar. issa. Ija. U mur il-bess xaġa xħati għurriħ. Jekk tittar iktar videos ta' Xarabank, għafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xelluk. Tinsiex għamlinna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkum minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellaw video ġdid, għafas subscribe.